U meta dan ir-raj jisib il-dinnaġa, dan ir-raj jifraħ l-element ta' ferħ bibtijaj. Il-ħnina Alla twassal għal ferħ veru fil-ħajja tagħna. Li jiena nifraħ meta niskopri kemm Alla wera ħnina miegħi f'ħajti. U allura nisran mhux in-nisran imdejjaq. In-nisrani huwa kuntent u l-kuntentezza tiegħu, il-ferħ tiegħu ma joħroġ minn affarijiet ta' barra minnu, imma joħroġ minn kemm huwa jesperjenza u jaf li qed jagħmel esperjenza tal-ħnina ta' Alla li hija għajn ta' ferħ fil-ħajja tagħna. Urdu nistaqsu aħna eżisti kemm il-momenti tal-qrar pereżempju qed ikunu għajn ta' ferħ f'ħajjitna. Kemm aħna nifirħu ħbib tiegħi meta xi ħadd idur lura lejn il-mulej Ġesu fil-ħajja tagħna. Daw l-elementi nerġu narawhom li jispikkaw fil-parabola eżisti tal-ibn il-ħali li però hekk għandha elementi oħrajn li jgħinuna nkomplu nirriflettu fuq din l-ħnina tal-mulej, fuq kif Ġesu jġib ruħu quddiem il-midneb u għalfejn Ġesu jġib ruħu hekk. Din il-parabola tgħidilna mill-ewwel li kien hemm missier li kellu żewġ ulied. Il-figura tal-missier hija ċentrali u tibqa' dejja kontinwament f'din il-parabola. Kellu żewġ ulied li fit-Testament il-qadim u ġdid nistgħu narawhom daw iż-żewġ ulied, Iżrael, bawet minn dawn l-ulied, u dawk li qatt ma kienu parti minn Iżrael, ulied il-patt u dawk li ma jiffurmawx parti ulied il-patt. Dawk li b'xi mod għamlu esperjenza ta' Alla u dawk li b'xi mod għadhom m'għamluhiex, it-tnejn huma ulied. F'din il-parabola huwa żgħir li jdur lejn missieru. Iż-żgħir eżisti nistgħu narawh il-persuna li għadha ma esperjenzax il-ħajja. Iż-żgħir jiġifieri xi ħadd li qatt m'għandux maturità. Iż-żgħir li mhux kapaċi jieħu deċiżjonijiet mutaqli fil-ħajja tiegħu. U dawn nistgħu nkunu aħna lkoll iż-żgħir eżisti. Ma jfissirx li għax inti kbir għandek maturità nisranija jew maturità umana jekk għandek l-età. Nkunu żgħar għaliex aħna mhux dejjem naqraw il-pjan ta' Alla tajjeb fil-ħajja tagħna. Ikunu żgħar għaliex aħna f'na drabi quddiem il-grazzi tal-Alla rridu nagħmlu fattina u nagħmlu l-kapriċċi tagħna. Ikunu żgħar għax għadna ma nafux napprezzaw ngħixu l-libertà illi l-mulej Alla tagħna. U dan iż-żgħir idur lejn il-missier. Interessanti nnutaw kif dil-parabola dan iż-żgħir il-missier dejjem jindirizzah bħala missieri, kemm qabel ma jitlaq mid-dar kif ukoll wara meta jiġi lura dejjem jindirizzah bħala missier. U dan it-tifel iż-żgħir jibqa' kontinwament konxju, kontinwament illi l-missier hu missier tiegħu u jibqa' kontinwament konxju li huwa iben. Bil-maqlub tat-tifel il-kbir illi lill-missier fl-ebda mument tal-parabola ma jsejjaħlu bħala missier. Ma kif naraw il-mod kif jitkellem isu jgħix f'dar missieru ma isu mhux ibnu, isu għaddej tiegħu. Filwaqt li żgħir eżisti dejjem baqa' konxju li huwa iben u li l-missier huwa missier. F'kull sentenza illi żgħir jgħid lill-missier dejjem tibda missier. U aħna eżisti jibdu nkunu wkoll bħal dan iż-żgħir f'dan is-sens tajjeb. Kemm inti għandek awareness f'qalbek li int iben Alla. Li Alla u tassew missierek. Anke jekk tħawwat, anke jekk tiżbalja, anke jekk ilek ma tersaq lejn qrar, anke jekk ilek ma tersaq lejn qarbin, anke jekk qed tgħix sitwazzjoni ta' dnub fil-ħajja tiegħek. Kemm inti konxju fih qalbek li Alla huwa missierek. U dan iż-żgħir idur lejn missieru u jitolbu biex jaqsmilhom il-ġid. Meta titlob il-missierek jaqsamlek il-ġid il-wirt tiegħek issa f'kelma waħda li tgħid isma' inti mejjed għalija għaliex it-testament wara li jmut xi ħadd jitqassam, mhux f'ħajtu. Mela żgħir qed jgħid isma' pa inti mejjed għalija. U jiena rrid ngħix il-ħajja tiegħi kif irrid. Isor ħwejġu u jitlaq f'belt li qiegħda imbeda u jtajjar ġidu kollu f'ħajja mtajra. Hawnhekk hija l-esperjenza sistijaj ta' meta aħna wkoll Alla ngħidulu int qiesek mejjed. Int qiesek mejjed fil-ħajja tiegħi u nitlaq ngħix f'post imbiet u l-missier lil dan iż-żgħir ma jżommux. Il-missier ma jobbligax li jibqa' f'daru. Ħallih jitlaq. Il-parabola ma tgħidilniex dak li għadda fil-qalb tal-missier f'dan il-mument. Ma tgħidilniex. L-istess bħal missier fuq il-Kalvarju, l-missier ma jissemmiex. Però nistgħu nitlu għalih jekk nifhmu dak li għadda minnu Kristu eżistijaj.
id-batija tal-missierija moħbija fil-passjoni tal-iben. Għaldaqstant, jew aħna nikkontemplaw ftit ukoll. Mhux ninkwitaw xi ħadd meta jinqata' minn Alla fiex ħajsib ruħu dik ukoll, però jew inħarsu ftit il-ħarsa tagħna fuq il-missier x'jgħaddi mill-qalb ta' Alla li huwa mimli mħabba u kompassjoni lil bniedem meta xi ħadd minn uliedu jitlaq il-bot minnu f'pajjiż imbiet. Però jiġi mument meta dan iħoss ruħu fil-bżonn. U aħna eżistija wkoll. Ħafna drabi nduru lejn Alla meta niġu fil-bżonn. Tħallix ix-xietan jingannawk u jgħidlek issa ħaddur lejn Alla wara li għamilt tant, wara li fattarta, issa ħaddur għax ġejt bżonnu. Kemm nintaqa' ma' nies li x-xietan jingannhom din il-gidba. Iva, jekk issa ġejtu riħek bżonnu, iva, dur lejn Alla. Għadu missierek. U dak is-segret. Ħaddur lejn dak li kien missierek u li għadu missierek u lilek jibqa' jsejjaħlek ibnu. U dan li ben eżistijaj jibda jirrealizza meta jidħol fih nifsu. Ejjew nsibu l-momenti ta' skiet waħedna anke meta ngħaddu momenti li nkunu tbedna minn Ġesu b'mod jew ieħor u nibdew nirriflettu u narfu x'jeżisti fid-dar tal-missier tagħna, narfu x'inkunu tlifna u nagħmlu l-kuraġġ. Dan qal ħanqum u murant missieri. Hija d-deċiżjoni li tbiddel l-istorja kollha eżistijaj. Id-deċiżjoni ta' dan l-iben li tgħinu fl-aħħar jesperjenza l-imħabba tal-missier. Jeħtieġ li aħna wkoll nieħdu d-deċiżjoni. Ħanqum u murant missieri. Ma kienx jaf se jsib, imma ddeċieda u kien konvint kellu fiduċja kbira li l-missier se jerġgħu jilqgħu lura. U allura jew aħna wkoll eżistija illum nieħdu d-deċiżjoni. Toqgħodx tgħid għax għadha nerġa' naqa' u toqgħodx tgħid għax għadni kif waqgħet, u toqgħodx tgħid għax xejn er. U murant missierek. Ersaq lejh, emmen bil-fidi tittimxi eżissija, mhux bid-dubji tiegħek, mhux tobsolin fil-futur, m'għandek garanzija ta' xejn, il-fidi biss ta' dik il-garanzija falla veru. U dan jgħidlu missier nibt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jistħoq li xiżjed nissejħebnek, żommni bħal wieħed mill-avranti tiegħek. ċe l-attitudni ta' dan l-iben iż-żgħir eżistijaj li f'din deċiżjoni tiegħu ħajmur għandak li jafu missieru, però jaf illi għax naqsu u ma jistħoqlux. Darba jingħad li kien hemm omm li marret quddiem mħallef li kien se jaqta' sentenza fuq bina illi kellu jieħu sentenza fit-tul ta' ħabs u dina qaltlu ħniena sur imħallef u repetitlu diversi drabu. Qabes li mħallef qalla ma ħaqqux. Qaltlu sur imħallef qallu kieku ma kienx ħaqqu ma kien tkun ħnina xejn. Qed nitolbok ħniena għax propju ma ħaqqux. U l-istess eżisti, dan laħ esperjenza li ben iż-żgħir. Dan jaf li ma jistħoqlux. Imma xorta ħajmur u għawek il-ħnina talla. Il-ħnina talla mhux tiskuża l-bniedem. Noqdu attenti eżisti, inkella jmur kontra l-ġudizzju talla. Il-mulej jaf li aħna ħaqna, imma l-ħnina tiegħu tmur li lin minn dan. Tmur li lin minn dan. Kieku ma kienx jistħoqilna, ma kienet tkun l-ebda ħnina. Għax jistħoqilna li bqgħu mifrudin minn Alla jaħnina li Alla jerġa' jħaddanna miegħu. Għax jistħoqilna li aħna nibqgħu barra mid-dar tal-missier li aħna nistgħu nesperjenzaw il-ħnina tiegħu li jġibna lura fid-dar tal-missier. U meta dan imur lura, il-missier jilmħu mill-bot u dina kemm hija sabiħa eżistijaj. Il-missier hawnhekk qegħdin naraw illi minkejja li ma jidirx fil-parabola illi l-missier ma għamilx hawnhekk bħal rajt tajjeb bħal dik il-mara ma telaqx u ma rifittxu. Hawnhekk però naraw li kienet ifittxu b'mod ħafna profond, kien hemm dik l-istennija kontinwati u li jiġi lura. U hawnhekk eżisti jiftħilna ftit tieqa ma speċjali nixtieq nindirizza lilkom ġenituri fil-mumenti li tħossukom hopeless u helpless. Quddiem sitwazzjoni ta' wliedkom li donkom ma tistgħu tagħmlu xejn biex dawn jiġu lura għand Kristu u l-Knisja tiegħu u l-familja tagħkom. Ejxuha din ir-realtà kif għexa dan il-missier tal-parabola li kien qiegħed jistennieh kontinwament. Ma jidirx li b'mod konkret se tagħmel xi ħaġa l-missier quddiem dan l-iben, però dik l-istennija interna turina dik l-imħabba u dik it-tama. Nistedinkom sabiex anke jekk uliedkom tbedhom u għadhom ma ġewx, għadhom ma ħadux id-deċiżjoni li jqumu jiġu lura f'dan missierhom. Intom kunu bħal dan il-missier ġenituri, illi t-tama tagħkom ma tmutx imma tibqa' ħajja.
U l-missier meta jarah mill-bot jinmħu jitlaq jiġri jinxteħed fuqhom u jbusu. U daw il-ġesti li dan il-missier jagħmel mhumiex ġesti ta' raġel. Huma ġesti fil-Antik Testament huma ġesti ta' mara. Ir-raġel għandu rispett kbir li huwa ma jmurx jiġri, ma jmurx jinxteħed fuqhom ibnu, ma jmurx ibusu. Imma dan donnu dan il-missier f'dan il-moment jitlef kontroll fuq l-emozzjonijiet tiegħu, jitlef kontroll fuq innifsu, jinsa r-rispett u d-dinjità li l-anzjan għandu fil-mentalità ludija u jmur iħaddan miegħu id-dan liben. Huwa dan il-ġen tad-din l-imħabba u l-ħnina. Ifakkarni f'Ġesu msallab li jinsa l-moment id-dinjità tiegħu ta' Alla jitneżza minn kollox sabiex jekk Ġesu msallab jidher qudiemna bħala l-missier li qed jannaqna, li qed ibusna u jinxteħed fuq qonna. Araw dawn il-ġesti kollha u jħaffef dawn il-ġesti kollha sistijaj li juruna xem f'dik il-qalb ta' dan missier li qed jistenni.